Niesafil Court attinta per kirkara al captain Rachel Kamenzuli illi ħasset l-inġeri li kella l-weekend li għadda ma felħiex tkompli. Intant, McMullen bil-ballun fadal 34 sekonda. Tlet punti vantaġġ għal Birkirkara, resqin lejn it-tienu nur tagħhom wara r-rebta shield fuq l-istess dajet high spot Hibs. Il-Hibs min-naħa tagħhom rebħu s-Super Cup u issa għandhom tlet punti żvantaġġ iġibu fadalhom biss 16-il sekonda. Iridu three pointer biex isalvaw il-logħba. Se jkollha tippruvah il-plejer Elaine Bohaġar u jirnexxila tagħmlu biex tarta ġib l-iskor indaqs u tispiċċa l-ewwel perjodu tal-ħin barrani. Shot san numru 13 tad-dajet High Spot Hibernians. Tfalli l-ewwel wieħed. Il-vantaġġ jibqa ta' 4 punti favur it-tim ta' Birkirkara. Tagħmel it-tieni wieħed u issa hemm three pointer jifret li ż-żewġ timijiet. L-iskor huwa 78 għal 75 fadal minuta u 10 sekondi biex tispiċċa l-logħba. Sintendi jekk ma jiġux dro u jintata t-tielet parti tal-ħin barrani. McMullen bil-ballun mill-ġemp u qasir joħduh it-tim tal-Hibernians permezz ta' Pantaleeva li l-antida Zammit fadallhom 50 sekonda t-tim tad-dajet High Spot Hibernians. Elaine Bohaġar lil Pantaleeva tibqa dieħla tagħmel il-basket hemm punt biss jifret l-żewġ timijiet 78 għal 77 fadal 33 sekonda. McMullen bil-ballun tidribilja segwita minn Elaine Bohaġar taħt il-basket lil Charlotte Riolo li ma tagħmilx il-ballun imma tibqa' żomm il-possess li huwa iktar importanti għaliha. Il-ballun lura McMullen fadal biss 10 sekondi. Hemm punt vantaġġ għat-tim ta' Birkirkara. Il-fall fuq McMullen. Fadal biss sekonda biex tispiċċa l-partita. Tad-di sekonda jerbħu Birkirkara Mediterranean Film Studios 78 għal 77 in knockout final tan-nisa. U issa naraw il-prezentazzjoni ta' tazza ta' knockout tan-nisa mill-President Su Jo Farrugia lill-Kapten ta' Birkirkara MFS Rachel Kamenzuli għat-tieni darba dan l-istaġun tolli unur permezz ta' tazza oħra.